Għal darb'oħra, il-Partit Laburista reġa' kien l-uniku partit rappreżentat fil-Parlament li ppreżenta fil-ħin il-kontijiet finanzjarji tiegħu skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi. Bl-approvazzjoni tar-rapport finanzjarju fil-Konferenza Ġenerali ta' April li għadda, il-Partit Laburista reġa' kien f'pożizzjoni li jippreżenta qabel il-ħin stipulat dak li l-Kummissjoni Elettorali titlob riżultat tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Kemm il-Partit Nazzjonalista u kemm il-Partit Demokratiku talbu estensjoni, xhieda li ma kienx priorità li jlestu fil-ħin dak mitlub minn waħda mill-iktar liġijiet favur governanza politika li ddaħlet fl-aħħar snin. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista qal li dan juri kif minkejja d-diskors dwar trasparenza l-oppożizzjoni mhix kapaċi taġixxi bl-eżempju. U dan ma kienx l-ewwel darba illi l-Partit Nazzjonalista kiser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, ma kienx l-ewwel darba illi ħada kontra l-Kummissjoni Elettorali tant illi spiċċa illi mar fil-qorti biex jiċċallenġja is-saħħa tal-Kummissjoni Elettorali. Fil-fatt, Dr. De Battista qal li dan mhux l-uniku każ fejn il-Partit Nazzjonalista ma ġixxiex b'rispett lejn din il-liġi u l-Kummissjoni Elettorali. Tant li sfida wkoll l-awtorità tal-Kummissjoni Elettorali b'kawża fil-qorti li sa issa tilifha fl-ewwel stadju tagħha. Sostna li trasparenza tiġi bi prezz u hemm ħafna obbligi bil-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Madankollu stqar li l-Partit Laburista jagħmel l-almu tiegħu biex iżomm magħhom għax mhux biss irid idaħħal din il-liġi iżda jrid imexxi wkoll l-eżempju billi jirrispetta.